5 ijiem wara l-inċident f'Paqpaqli għall-Istrina ħareġ mill-isptar is-sewwieq tal-Porsche involuta fl-inċident li fih weġġaw 26 persuna. Il-miljonarju Paul Bailey li huwa wkoll is-sit tal-istess Porsche kien fost dawk midruba, tant li kien operat fl-aħħar jiem f'Mater Dei. Wara li ħareġ mill-isptar fuq siġġu tar-roti, Bailey ittieħed immedjatament il-qorti fejn għaddejja l-inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Consuelo Sherry Herrera. Ma' kull pass li għamel derbi Charlie Bailey għadu affettwat sew minn dak li ġara nhar il-Ħadd. Filwaqt li għal xi ħin uża s-siġġu tar-roti huwa kellu bżonn għajnuna ta' membru tal-korp biex jidħol fil-karozza tal-pulizija. Jakkumpanjaw il-qorti kien hemm martu u l-avukat Gianella De Marco. Quddiem l-inkjesta diġà deru diversi persuni oħra, kemm mill-uffiċċju tal-President tar-Repubblika u anke mill-organizzaturi ta' Paqpaqli għall-Istrina. One News huwa infurmat ukoll li l-Pulizija se tkun qed tistenna l-eżitu tal-inkjesta qabel tipproċedi min-naħa tagħha. Fil-fatt il-Pulizija wkoll qed tinvestiga l-każ, bl-investigazzjoni fl-aħħar jiem tiffoka fuq il-post fejn seħħ l-inċident u l-karozza involuta. Il-Pulizija qed tanalizza wkoll bosta filmati. Il-Porsche tiswa mijiet ta' eluf ta' euro u Bailey, magħruf għas-sens filantropiku tiegħu, mhux l-ewwel darba li juża biex jinġabru flus għall karità. Dan billi n-nies iħallsu biex jirkbuha. Dakinhar ta' Paqpaqli ftit qabel l-inċident rikbi tal-President.